tlanna fuq, f'tem ta' ġis-sekondi di l-għalqa qabdet. Filli konna fil-gallerija, l-kwiet, filli tara daħna. Tal-biża ġewwa laqas nistgħu neħdu nifs għand il-gallerijiet kollha nugrufu u Swidija u issa għandhom ħafna iktar imbagħtu biha. U plastek għandi tfal żgħar u għajmin problema biex jieħdu n-nies. Dan kien dak li sabu ma' wiċċhom ir-residenti ta' triq Dunkar Sant f'Altarxien li l-ġimgħa wara nofsinhar spiċċaw bid-djar tagħhom maħkuma minn tħaħen u nugrufun wara li biċċar dvojta għal xi raġuni ħadet in-nar. In-nar dam jaqbad aktar minn siegħa bil-membri tal-Protezzjoni Ċivili kellhom jużaw żewġ fire engines. Ir-residenti qalu lil One News li din il-biċċa art li skont huma ħadd ma jaf ta' minhi qed tkun ta' periklu għalihom. Minħabba li m'għandix ċint qed jispiċċa jintrema l-iskart fiha li mbagħad qed iġib il-ġrieden. Qalu li minkejja li kemm il-darba saru rapporti lill-awtoritajiet, s'issa baqgħet qatt ma tieħdet azzjoni. Din il-mara li waslet fl-aħħar ta' tqala tgħid li l-unika azzjoni li ttieħdet kienet dik li tas-sanità jiġu kultant żmien jitfaw il-velenu minħabba l-ġrieden. Imqar, ek ma jistaw jamlu xejn, imqar forsi tellaw ċintu da biex il-ħmiċ li ma joqgħodx jinfirex birri u hekk. Jieħdu azzjoni u ċemplu ġirina u iktar ġirina u hekk il-mepa l-lens qalu awtoritajiet u hekk ħadd m'għamel xejn s'issa. Aħna nitolbu l-awtoritajiet fismi ġifieri fisem min joqgħod ġol-flet, mhux ġol-flet biss ta' faċċata anke warajja ġifieri biex jieħdu azzjoni fuq din il-biċċa tax-xogħol. Li ma ċempinniex aħna llum kien ikun hawn periklu ta' vera x'kien hawn 3 karozzi hawnhekk waħda hawnhekk ipparkjata ma nafux ta' min hi. Jafu kienu jisplodu jagħmlu traġedja. Kummenti ma' One News is-sindku ta' Altarxien Paul Farrugia qal li l-mepa kienet ħarġet direttivi biex sit l-art inaddafa u jtella ċinta 8 filati u jħalli fiha intratura. Dan baqa' ma sarx u l-mepa baqgħet ma ħaditx azzjoni fil-konfront tas-sidien. Il-Kunsill kien talab ukoll il-Ministru dak iż-żmien Segretarju Parlamentari responsabbli mill-artijiet Jason Azzoppardi biex jgħaddilu l-ismijiet tas-sidien ta' din l-art. Iżda l-Ministeru qal li m'hemmx records bl-ismijiet tas-sidien tal-artijiet.